Joseph. Issa ġeja l-elezzjoni tal-Kunsill. Intom il-marsal minn konsentku. Joseph. Kif rajna llum, inti bniedem ta' ħafna talent. Xi films qedim tiktar apparti Captain Phillips. Dak biss ta' unik chance. 12 Years a Slave. Roots. So baxa nistu. Le. Tajba, kompli. Tajba. Bħala mużiċist, jgħidu li biex issir espert f'istrument għandek bżonn madwar xi 10,000 sija ti prattika. Inti kemm dom biex titgħallem ta' fast play? 10,000 sija ma domx imma nista' nassigurak li meta kelli 13-il sena in 1993 morit nitgħallem. Tista' tiegħek. L-unika diska li ħriġt inti u għamlet suċċess kienet jisimha u pjaċir. L-unik. Ħanżommu għall-unik. Ma jidhirlek xilli kontati aktar pjaċir il-Maltin kieku ħallejt il-ġovni doqq bil-flok. Jixtieq kellhom pjaċir. Kemm jixtieq? Jose. Mezz problem. Mezz. Kieku għandek 60 litru diesel. Magna 125 outboard u dingi 20 pit. Il-kontenu rock. Kemm iddu biex ta' salabet. Kieku niqaf żgur għax mhux tajjeb fil-mezz. Niqaf żgur għax mhux tajjeb fil-mezz. Kemm iddu biex ta' Lampedusa mhux xatta l-ibjed fuq il-capacity. Ehi, ma che cazzo è?